Fit-tmiem attività 2 filgħodu f'Ħalluqa, il-Prim Ministru Joseph Muscat wieġeb mistoqsijiet tal-ġurnalisti dwar il-qasam tal-lob tan-nar, dan fl-isfond ta' applikazzjoni biex jingħata l-permess għall-Kamra tan-nar fl-Arpa Għawdex, fl-istess post fejn kienet seħħet splużjoni li ħalliet 4 vittmi f'Novembru li għadda. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li hemm proċess ta' permessi li wieħed irid jgħaddi minnu qabel jinħareġ permess ta' dan it-tip. Iżda speċifika wkoll li fil-qasam tal-lob tan-nar għandu jintlaħaq bilanċ fejn wieħed jevita wkoll fabbriki oħrajn illegali li jispiċċaw joħolqu aktar periklu. Fir-rigward mod ġenerali f'dak li għandu x'jaqsam ma' xogħol tan-nar, hemm bilanċ x'rid isir. Il-fatt li ma toħroġ iktar permessi ma jfissirx li mhux ħajsir dak ix-xogħol. Anzi l-pariri li għandna huma li jkun jfisser li jmur underground u jsir iktar perikolus għax jisir b'mod illegali. Iktar minn hekk iżda l-Prim Ministru spjega kif dwar dan il-qasam diġà kellu laqgħat mal-Ministri konċernati u fil-jiem li ġejjin ser ikollu laqgħa oħra simili biex tinħoloq policy koerenti. Dan fil-waqt li jiddaħlu fis-seħħ ir-rakkomandazzjonijiet li saru minn kummissjoni apposta is-sena li għaddiet. Waħda mill-affarijiet li nkun qed niddiskuti u dil-ġimgħa ħajkolli t-tieni round ta' diskussjonijiet mal-Ministri konċernati hija li jkollna policy koerenti dwar dan il-qasam, ħanku qiegħed ninsisti wkoll li malajr kemm jista' jkun hemm ir-review tal-regolamenti dwar il-kmamar tan-nar dwar il-piroteknika ħalli nattwaw ir-rakkomandazzjonijiet li diġà saru mir-rapport illi sar is-sena illi għaddiet u ma noqgħodux nistennew xi traġedja oħra. Fuq nota differenti mistoqsi dwar l-istorja li ħarġet fuq The Sunday Times dwar tkomplija ta' żvilupp illegali f'Ħal Farruġ minħata Charles Polidano magħruf bħala ċaqnu, il-Prim Ministru ta' risposta kategorika dik li żvilupp illegali mhux ser ikunu permessi. Il-meppa ta' taħtek, jiġri x'azzjoni għatieħu? Aħna nkun qegħdin naraw li jiġu segwiti ir-regolamenti kollha u l-infurzar isir ma ħanittolleraw l-ebda tip ta' żvilupp illegali.